في قبلكم على اليوم. Insellim ilkom jena Dr. Kirkop u mija jandi Dr. Aġus. Għalfejt najdulkom li aħna tobba xillum ħankunu qed najdulkom xi affarijiet li wis probabbli jista' jkun li intkom segwejtu jew għamiltu u dawn it-trattamenti mediċi, mediċi, fil-verità għamiltu mal Ma nistax ngħidha. Għal nibdew. Ġirajthom dawk li għamlu lek tal-wex ġew id-dnejk kumbatti. dik li tinġibidlek u tiġi bħalma qed naraw bħalissa. Fil-verità, meta għamlu testijiet u inti testa għamlu billi tieħu ritratt tal-widna minn ġewwa qabel u mbagħad tieħu ritratt tal-widna minn ġewwa wara. Tajjeb. Meta taf li jinġibidlek dak isu disgustanti l-għasel, dak fil-verità ma jkunx l-għasel li kellek ġew id-dnejk imma jkun il-wex tax-xema innifisha għaliex ir-ritratti qed jiruna li fil-verità ma jkun ġara xejn. Ħela ta' flus. Ħela ta' flus. Bħal Tax ikun huwa- għamillek minn għamililek. Kun tajulek fid-dnejk. Ħadtu. Veru. Xaġa oħra illi forsi ġieli provajtu hija dik il-famuża deep cleanse fejn inti tħallat lumi ma' cayenne pepper ma' maple syrup. Issa, din inti tibda tixroba dil-mixxiela Lila biss, insomma lila sija biss. lila biss għal ġranet differenti u tkun, xi tkun qed tagħmel, ħaġa tkun qed tintelab zokkor għax il-maple syrup fi ħafna zokkor. U ġismek wara ftit jibda jiġi bżonn dak it-zokkor il-ħin kollu, ġifieri jġibek addict għat-zokkor. Ġifieri minn hawn ma nagħtukomx parir li titlu għaliha. L-aħjar ħaġa li tagħmel huwa li inti tagħmel sustanzjużi li cruciferous jgħidulhom daw bħal kaboċċi, pastart, broccoli. Brussels sprouts. Brussels sprouts. L-affarijiet li qabdu il-gas. Vera wkoll. Għalmenu lili. Jo, vera wkoll. Nutrienti u mimlijin nutrienti. Issa, meta tagħmel dawn il-trattamenti, toqgħod ukoll attent fejn tagħmelhom. Tajjeb anke ċertu affarijiet forsi iktar gravi, għaliex hawn il-furbani fix-xogħol. Aħna għandna wieħed. Iwa. Aħna għandna l-furban number 1 u ħanibatuh fit-toroq tagħna. Good morning. Huwa legali li torqod barra f'xi ġnien jew post pubbliku? Le, tista' ħabar il-fira, Taħseb, ma nafx. m'għandekx bżonn tkun tifhem kemm ngħid li iva legali, le illegali. Iva la ħassejtek sew għamilt. Sewwa min? Mela. Legali, my friend. Legali. Legali, 100%. Iġifieri inti tista' toħroġ barra u torqod fejn trid. Kienek nifhemha. Issa jkun hemm l-avukatu jgħidlek hux illegali jew legali dik li għamilt. Mela ħatiswa l-istorja. Ejja, Konti krilokanda allura fis-sena l-avukat. mela illegali, illegali. Post pubbliku hija tem sabiex jintuża minn kulħadd. M'hemmx liġi espressament li tgħidlek li l-persuna tistax joqgħod 24 sija kuljum f'dak il-post. Però l-persuna hemm liġijiet oħra li tieħu ħsieb li ma jħammiġ barra, li ma jinħasilx barra, illi ma jħallix l-affarijiet tiegħu hemmhekk. Jiġifieri importanti li dik il-persuna li tkun qed tgħixu dak il-ġnien tieħu ħsieb illi tnaddaf warajha u żżomm dak il-ġnien kif sabitu. U prosit l-furban number 1, issa ħanidħlu f'biċċa xogħol daqsxejn iktar intima. Iva, fil-fatt aħna l-irġiel għandna problema. Għandna Mhux problema. aħna l-irġiel biss, għax hawn nisa għandhom l-istess problema wkoll. Iż-żib, tajjeb, jiena u ma nafx int iħobb jinżil. Anka jien. Però hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu. Ħalli fidi ħammur u ħaneduka lill-poplu fuq iż-żib. Ma nafx jekk inti għandek xi problema tiegħi, imma jiena ġieli iż-żib jinżil li waħdu. Ġieli tiġrilek? Ġieli jinżillita. Min ġieli jolli dej, ħejja, min ġieli. Qatt. Dejjem imniżżeljen. Taf x'inhi? Le. Mela aħna għandna l-vizzju, ħanalmek. Illi meta ntellaw iż-żieb, Ejwa, inħallu hekk, ara. Ejwa, u ma tellokjax. Taf kif tellokjah? Ejwa, Kif għajdli? Tarġa' tniżlu l-isfel. Tarġa' tniżel. Ħares law, prosit, niżilielu, għamil, goff, daqse. U kif qatt ma qsamtu dal-erf ma nażżazak, dejjem biżżib imniżżel. Min, jien? Jien! Ma kif kont ngħidlek u għalek x'għamel. Ibata biex joħroġ Eħe, Debra sodisf. għattajdu li biex l-għadet. Grazzi tal-li inti
Samt l-erf tijak miħaj. لا توصل Stra, jena għandi vizzju, ma mux dejjem l-isfel. Għu, tijak mux dejjem l-isfel, komissarju. ċiesa. Ħanti koħra minn daw ta' s-saxħa, trid? Tina. Mela, jeżistu daw il-patches illi tamilhom mal-qiegħ ta' saqajk biex mhux patches biss anka makkinarju iktar elaborat illi da jiġbidlek suppost it-toxins minn ma' ġismek. Issa, biex Jaħdmu. morukom kemm ma jaħdmux daw, kif qed tara daw il-peds malli xarbu jiġu suwed, jiġifieri kull m'hemm xi tip ta' chemical reaction u mhumiex Biex verità. jinafqu l-flus. Eżatt. Issa, jeżestu kol tip ta' patches jew stickers li daw tawaħelhom mal-mobile u jnaqsu l-radiation. Radiation ma jaħdmux. Ma jaħdmux. L-unika mod kif inti tneħed radiations minn mal-mobile u ma billi tiksieħ bil-foil. Imma mbagħad ma taqbadx. Ġifieri ma tesber ma jkollokx mobile. Għax ma jkollokx reception. Da sekku. Isma' ħej. Temnux kull ma taraw hemm barra, ibdew araw xúter ħalli tkunu tafu x'in il-verità. Ammel.